Fl-iskola primarja ta' Għajn Silem tlesta proġett ta' tisbieħ fid-daħla u l-faċċata tal-iskola li biddel żona mimlija konkos fi spazju pubbliku aktar aċċessibbli. Il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri. Waqt din l-inawgurazzjoni l-istudenti ħadu sehem f'diversi attivitajiet edukattivi u kulturali, fosthom qari dwar il-poeti Għawċin Mary Mejlak u George Pisani, kif ukoll qari ta' poeżiji fuq bankijiet iddiżinjati f'forma ta' ktieb. Fejn dak li qabel kien ħajt u konkrit inbidel biex issa it-tfal ikollhom entratura li hija iktar ħadra, għandha iktar siġar, għandha iktar xtieli u hija ħafna isbaħ u tilqagħhom iktar. Il-ħsieb tagħna huwa li nibqgħu għaddejjin b'dan il-mod, proġett wieħed wara l-ieħor biex inkomplu inħaddru iktar lil pajjiżna. Proġett żgħir imma proġett sabiħ hawnhekk quddiem l-iskola primarja ta' Għajn Silem fejn minn konkos u ħajt lajna kollox u llum għandna ġnien żgħir li jilqa' kull min jgħaddi mill-netri kif ukoll jilqa' lill-istudenti li jkunu deħlin f'din l-iskola. Id-diżinn jinkludi wkoll landscaping li jnaqqas l-impatt urban b'bankini u pavers tal-ħaxix, screens ħodor u ħitan vertikali b'veċitazzjoni li joffru aktar privatezza u dera aktar naturali. L-ispazju fuq is-saqaf tal-kanopi jkompli jsaħħaħ il-benefiċċji ekoloġiċi tal-proġett.